Id-diskorsi tal-Prim Ministru Joseph Muscat u dak tal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija komplew juru d-differenza bejn il-ħsieb ekonomiku u politiku taż-żewġ mexxejja. Sostnew dan il-wib tal-Gvern Byron Camilleri u l-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Rendolph De Battista f'konferenza tal-aħbarijiet li matula ħarġu differenzi bejn iż-żewġ mexxejja fir-reazzjoni tagħhom għall-baġit tas-sena d-dieħla. Dr. De Battista saħaq li fid-diskors tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni spiċċa jmieri d-dokument ta' qabel il-baġit tal-Partit Nazzjonalista stess biex ibeżżal in-nies. In-nota li meta Delija qal li l-ħajja qed togħla aktar minn qabel mar kontra dak li hemm f'paġna 19 tad-dokument tiegħu stess li juri kif il-ħajja qed togħla bin-nofs ta' dak li kien qed togħla fi żmien Gvern Nazzjonalista. Dan filwaqt li paġna 21 turi kif fl-2003 Gvern Laburista sab 99,000 fil-faqar u niżżilhom għal 85,000. U saħaq li għalkemm dawn iċ-ċifri huma pożittivi, il-Partit Laburista determinat li jaħdem aktar. Il-kap tal-Oppożizzjoni qal li jrid immigrazzjoni intelligenti. Jien ngħid il-poplu jrid oppożizzjoni intelligenti. Adrian Delija mandenja xruħu jara id-dokument tiegħu stess. Fil-fatt, id-dokument tiegħu stess kieku ċekkja kien jara illi mhux kif qalu illi żdied il-faqar imma fil-verità il-faqar naqas beluf kbar ta' nies u mhux kif qalu illi qed togħla l-ħajja b'mod esaġerat, anzi il-ħajja qed togħla bin-nofs ta' kif kienet togħla taħt Gvern Nazzjonalista. U allura il-kap tal-Oppożizzjoni m'għandux ikompli jaħli l-ħin lill-pajjiż, għandu jieħu l-irwol tiegħu b'aktar serjetà. Il-wib tal-Gvern Byron Camilleri saħaq kif kontrarju għad-diskors ta' Adrian Delija, il-Prim Ministru kellu diskors li wassal biex in-negozji joħolqu aktar impjiegi waqt li nnota li l-ħaddiema qed jingħataw aktar ħin mal-familja bżieda fil-lif. Hemm differenza kontrastanti ħafna bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni bejn Joseph Muscat u Adrian Delija. Nhar it-tnejn li għadda rajna Adrian Delija negattiv għall-aħħar m'għandu xejn pożittiv xejn dwar il-poplu Malti u Awċi u bil-kontrast il-Prim Ministru li għandu fiduċja qawwija mhux biss fil-poplu Malti u Awċi f'pajjiżna fin-negozji Maltin u Awċin. Għaliex bis-saħħa tas-suċċess li qed jilħqu il-familji Maltin, bis-saħħa tas-suċċess li qed jilħqu n-negozji Maltin, nistgħu issa igawdi kulħadd, igawdu is-setturi kollha tas-soċjetà Maltija. Huwa spjega li d-differenza bejn iż-żewġ partiti se tkompli tidher sew waqt id-diskussjonijiet tal-estimi finanzjarji ta' kull ministeru. Żied jgħid li pajjiżna llum ma jintarafx minn 7 snin ilu u li l-Gvern se jibqa' jmexxi l-bidla.